F'intervista fuq One Radio il-Prim Ministru Joseph Muscat tkellem ukoll dwar l-approvazzjoni tal-liġi tal-kera fi stadju tat-tieni qari u qal li din kienet frott konsultazzjoni wiesa li l-Gvern kien ilu jaħdem fuqha kważi sentejn. Illi mbagħad jinsodisfatt ħafna li saħansitra l-ewwel qed kien hemm unanimità fil-Parlament u meta tqis kemm hija riforma kbira din li jkollok unanimità fil-Parlament hija xi ħaġa importantissima. Għax din faċilment seta' ma saritx l-unanimità, ma ġietx. U t-tieni nett, anke n-nies li forsi mhumiex kuntenti wisq b'din ir-riforma jafu li hija ġusta. Fl-istess intervista l-Prim Ministru żied li din mhux xi ħaġa li tieqa' hemm. Fisser kif din hija parti minn strateġija usa tal-Gvern li tinkludi il-housing soċjali u l-housing affordabbli. Qal ukoll li din hija l-ewwel darba li Gvern għandu strateġija sħiħa fil-qasam tal-housing. Riforma kbira oħra li ħadd ma wasal għaliha ħlief Gvern Laburista hija dik tal-Avukat tal-Istat. Aħna għamilnija fi żmien rekord qed jinqasmu ir-rwol illum kien tal-Avukat Ġenerali wirt kolonjali, liġi importanti immens, naħseb il-Ministru Owen Bonnici għamel xogħol eċċellenti f'dan ir-rigward u hija parti minn sensiela ta' riformi illi frankament ma fimx għaliex l-oppożizzjoni votat kontra. Għax l-oppożizzjoni kienet ilha tinsisti ħalli qatt m'għamlitha meta kienet fil-Gvern, imma mbagħad meta marru fl-oppożizzjoni raw id-dawl. Tul l-intervista l-Prim Ministru tkellem ukoll fid-dettall dwar riżultati ekonomiċi li reġgħet kisbet Malta fl-aħħar jiem. Mistoqsi dwar ir-rapport tal-Awtorità Maltija Servizzi Finanzjarji l-MFSA li kien ippubblikat aktar kmieni din il-ġimgħa, il-Prim Ministru innota tkabbir sostanzjali li kien hemm fis-settur. Qal li minkejja l-assalt li wħud ippruvaw jagħmlu dan is-settur irreġistra tkabbir ta' 10% tant illi llum hemm 12,000 persuna jaħdmu fis-servizzi finanzjarji. Il-Prim Ministru innota kif ma rridux naħsbu li dan hu-settur li joħloq ċertu diskussjoni f'pajjiżna biss. Innota l-aħbar li aktar kmieni din il-ġimgħa konfermat li Deutsche Bank se jkollu jneħħi 18,000 ruħ minn miegħu. Din hija sitwazzjoni ta' suq li qed jiżviluppa ta' aktar kontrolli u li rridu nkunu aħna proattivi f'dan ir-rigward u l-plejers kollha f'dan is-settur iridu jiġu up to standard u jkomplu jtejbu l-livelli tagħhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.